Kama minnkom ġili għaddejtu minn żmien ta' deżert fil-ħajja tagħkom. Mhux bil-forsi x-xitan. Xi kultant huwa l-Ispirtu tal-Alla tjaddik minn hemm. Huwa l-Ispirtu tal-Alla li ħal il-Kristu fid-deżert. Jina inti il-Kristjan jikber fil-milja tal-Ispirtu Santu anka fi żmien ta' deżert. Da ma jfissirx li Alla telqek u abbandonak, anzi pjuttost il-kontra. Għax Ġesu meta mar fid-deżert mhux l-Ispirtu tal-Alla ħallih, imma l-Ispirtu tal-Alla mlih. Fawru. U propju anka fi żmien ta' deżert. Għad nitkellem għan nies ta' Kristu ovvjament hawnhekk. Għan nies ta' Kristu fi żmien ta' deżert, jekk inti vera żomm qalbek lejl mulej, ma jkun żmien moħħli, ma jkun żmien ta' trawim, ta' disċiplina, fejn inti ħad inbtella biktar qawwa fuq id-demonju. L-Iskrittura tgħidlek Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu mar jiffaċċja lid-demonju. L-Ispirtu Santu ħadu f'deżert. Fl-aħħar tat-testijiet jiffaċċja lid-demonju. U waqt li kien mimli bl-Ispirtu Santu. This is powerful, eh? Waqt li kien mimli bl-Ispirtu Santu. Tgħid li Ġesu mhux minn dejjem kien mimli bl-Ispirtu Santu le. Ġesu kien imwieled mill-Ispirtu Santu ma ġie mimli bl-Ispirtu Santu meta tagħmel fil-Ġordan, il-kapitlu ta' qabel. Okay? Huwa mwieled minn Alla imma mbagħad ġie mlibbes bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Issa jiena m'għandix mhux ħetkellem fuq dettal fuq dak l-esperjenza partikolari, għandi bosta tal fuq il-YouTube fuq tistgħu tmorru taraw li titkellem tissejjaħ il-mammudija tal-Ispirtu Santu. U din hija kull wieħed waħda minnkom biex intom tiġu mlibsa kulħadd jgħid imlibbes. Imlibbes bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Amen. Ismawni di, l-Iskrittura tgħidlek fl-Atti wieħed kapitlu 1 vers 8. Ġesu jgħid stennew qabel ma tmorru fid-dinja, stennew li tiġu mlibsa. Ġesu stenna qabel ma jmur fid-deżert, stenna qabel ma jiġi jiffaċċja u jidħol fid-deżert. Alright? Stenna l-istaġun. Issa, timtela bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tista' ssir illum. Għax inti diġà qiegħed fid-deżert. Diġà qiegħed tiffaċċja problemi u sfidi tal-ħajja. Imma qed ngħidilkom di għaliex once li inti titweled minn ġdid, hemm dik it-tieni esperjenza li l-Bibja tgħid tiġi mlibbes bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jew kellha l-mammudija tal-Ispirtu Santu. Inħeġġiġkom jekk inti qatt ma ġejt mimli bl-Ispirtu Santu fejn anke titkellem b'lingwi sopranaturali oħra tas-sema, il-lejla tixxenna għaliha u nitolbu għalik biex Alla iżurek u jlibsek il-lejla bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Imma parti dik il-lejla jiena mhux fuq il-mammudija tal-Ispirtu Santu ħa nibda nitkellem, imma nibda nitkellem kif inti tgħix il-ħajja mimli bl-Ispirtu Santu. Eża saħħu ħanejdikom ħaġa. Jiena u inti għandna bżonn nimxu kontinwament mimlija bl-Ispirtu Santu għaliex hemm tendenza li tiġri lil kull Kristjan li vera timtela bl-Ispirtu Santu, imma jekk inti ma timtelax kontinwament bl-Ispirtu Santu tillikja. U jekk ma tibqax mimli bl-Ispirtu Santu dawk l-40 jum ma tagħmilhomx. Ma tarax in-naħa l-oħra tad-deżert. Għax joqtlok fid-deżert. Allura jina u inti msejħin, mhux biss nkunu Kristjani għax imur knisja. Importanti li tiġi l-knisja għax dik hija kmandament ta' Kristu, mhux suġġeriment ta' Gordon John Manche. Sewwa, imma importanti li jina u inti ngħixu ħajja mimlija l-Ispirtu Santu. Ħanejdlek fil-ħajja tiegħi, jien għandi 52 sena, nirringrazzja l-Alla ta' kull ġurnata minnha, kollha kemm huma, imma nista' ngħidlek meta jiena dniebt għax illi kjajt. Għaw xaħat għed jifem xaħġa l-lejla. Il-nota, meta inti tkun mimli u teħx kontinuament mimli bl-Ispirtu Santu, id-nub mandux seta fuqek. U dik hija l-ħajja li jiena u inti nistgħu ngħixuha. Jiena u inti nistgħu ngħixuha. Mela Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu mar l-Ispirtu Santu mexxih
fid-deżert u għeleb lid-demonju. Ma mhux biss għeleb id-demonju, għeleb ukoll il-kilbit tal-ġisem. Il-ġuħ. Il-għaċ. Li iqim xi ħaġa oħra għajr ħlief Alla biex jirċievi xi ħaġa temporanja. Għeleb ukoll isimgħuha moħħkom hawn. Għax din hija l-ikbar mostru li jkollok telep illum. Is-self. Lek innifsek. Ġesu l-ewwel tentazzjoni li x-xitan kellu hija int min int? U ħafna minna id-dnub tagħna huwa nispiċċaw neżaltaw il-jien biex nieħu xi ħaġa temporanja li hemm diversi affarijiet issa nitkellmu fuqhom li jispiċċaw jiddrejnjaw kien ixfuk jipprovaw jaqtaw l qalbek kollha affarijiet li l-għadu jipprova juża kontra tiegħek. Imma jiena u inti msejħina l-ħajja vittorjuża u din l-ħajja vittorjuża tinsab biss ngħixu mimlija bl-Ispiritu Santu. Amen aħwa? Morru fil-ktieb ta' Romani. Romani 15. Thank you, Lord. Kella minn Spiritu Qadis. Romani 15 vers 29, Pawlu jgħid meta mar qed jikteb lill-Kristjani f'Ruma, jien naf li meta nasal għandkom il-miġġa tiegħi tkun mimlija. Bl-Ingliż nippreferija in the fullness of the blessing of Christ. Fil-mimlija bil-barka ta' Kristu. Ngħidilkom xi tallem dik jiena u inti ma nistgħux nagħtu milli m'għandniex. Nistgħu ngħaddu jekk aħna mimlija. Meta inti u jiena nkunu mimlija, nagħtu u tkun tista' tagħti l-ħadd ieħor. Tista' tagħti l-ħadd ieħor. Meta jiena ma nistax nagħti l-ħadd ieħor għax jinżvojt jgħid. Jien illik jgħid. U tillikja tentazzjoni biex tillikja kuljum. Infatti, peress li din hija xi ħaġa kontinwa, di ma ssir xi ħaġa każwali u hija il-mulej mbagħad jaf għax Alla jaf, jew nkella u hija mbagħad nimtela. Inti tittemla xi ħaġa kuljum. Jekk inti kuljum tqum bil-grazja tal-Alla, taħsel wiċċek tagħmel il-bżonnijiet tiegħek. Jekk ma tagħmelhomx ħadd ma jagħmelhom, inti tagħmelhom. Timtela bl-Ispiritu Santu mhux Alla jagħmililek, int trid timela. Huwa lest u disponibbli imminti kontinwament timtela bl-Ispiritu Santu. Issa, mhux għax l-Ispiritu Santu għax inti fit-teoloġija fil-Bibja hemm tliet tipi ta' livelli tal-Ispiritu Santu. Meta l-Ispiritu Santu jgħid imma għandek l-ewwel wieħed dak li jgħidu l-Ispiritu tal-Alla fik. Dak ma jgħidek il-qatt, ma jgħidek il-qatt. Għandek dak li jgħidu l-Ispiritu Santu fuqek, sewwa dik li hija l-mamodja tal-Ispiritu Santu biex inti tibda topera fid-doni. Mbagħad għandek l-Ispiritu Santu miegħek, insomma dik li probabbilment tiġi l-ewwel waħda. Ma insomma, dak ukoll qatt ma jtilqek, però li inti timtela kontinwament l-Ispiritu Santu hija xi ħaġa ta' dixxiplina, kulħadd jgħid dixxiplina. Dik mhux dawwa ta'? Mhix dawwa l-kelma dixxiplina. Irid ikollok dixxiplina li inti kuljum timtela bl-Ispiritu Santu. Issa saħħu jekk ma tagħmilix di ħadd inxef. You will not see the other side of the desert. ħafna bdew din il-mixja. Ħafna bdew dan il-Kristjanizmu u bosta bdew jesperjenzaw il-qawwa tal-Alla. Bosta bdew bil-inħelsu mid-demonju, raw fejqan, raw miraklu, kien hemm entużjażmu, imma ma komplewx jimtlew żvojtjaw. Żvojtjaw. Din il-mixja inti tittuħu ħsiba kuljum. Kuljum. Għandek xi kultant naf, xi kultant tibda tħossok qisek qiegħed rutina. Imma li inti x'tagħmel f'ħajtek li mhix rutina. Tiekol kuljum rutina. Tinħasel għalmenu kuljum nispera hija rutina. Tmur tixtri għand tal-grocer, għand tal-laħam, whatever, rutina. Anke iċċempel il-daw il-servizzi li
يجيبوا لك اللي ورا البيب شرطة روتينا تمر الشغل روتينا ما الألفين نقعدوا نراوا كبيرة alla fettalla li الروتينا مش كله شو روتينا كله شو روتينا واش باست الروتينا نقعد نجي الفلوشيب يصير روتينا انت مش كل يوم تروح الشغل بدك روتينا تاتك ما تضايقكش اش روتينا يصير اش نقعد نقرا البيبليا كل يوم يصير روتينا انت ما تاكلش كل يوم ديك مش روتينا اللي تاكل الكلمه الله تضايقك ديك تاتك فاينك ديك مش روتينا وكل ملا قصه اللي في قلبك قصه من قصه الاترنتا هي روتينا عندك روتينا وياك ما ياك انت ما تعمليش يصير كاتينا That's it. Giovetrina. Io Josh Latrina. ġejja l-muża tal-għana. Mela kulħadd jgħid mulej qaddis naċċetta u nirrealizza li jien irid nkun mimli kuljum. Ejda bl-Ispirtu Santu. Kuljum! Kuljum! U hija issa nagħmel għada. Xejn Ġesu, għada għandu l-problemi tiegħu. Għada għandu ċ-challenges tiegħu. Kuljum. Kuljum tintella bl-Ispirtu Santu. U għandek modi kif tintella bl-Ispirtu Santu. Għaliex ħajaffettwalek kollox. Kollox ħajaffettwalek, eżda seħwa. Kull ma tagħmel f'ħajtek. Mela jiena u inti isimgħu nimorru fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 5 issa. Efesin 5. Halleluja. Isimgħu għax idaj. Ħanibdew nagħmel vers 15. Kapitlu 5 vers 15. ħansaqsik mistoqsija onesta, sinċira u serja. Serja. Tixtieq inti la din il-ħajja tala is-separju fuqek tkun taf li int wettaqt il-pjan Alla? Kemm minnkom tixtiequ għadi? X'ħadd tagħmel fuqha? Ħanerġa' ngħidha dak li ma fehmtunix. Il-ħajja xi darba ħajja la is-separju fuq ħajtek. Dak kulħadd 100%. Tixtieq inti meta jasal dik il-ġurnata li taf li issa ħajtek f'din id-dinja it's done. Imma tkun tista' tmur tiltaqa' ma' sidek taf li il-pjan Alla f'ħajtek wettaqtu. Tixtieq dan int? Mhux ħajsir awtomatiku, eh? It's not an automatic thing. Għadni kif James għallija. Aħna nieħduha bi kbira meta naraw brother jew sister titlaq mill-knisja. U nifhimha għax meta ssur familja tkun weġġa. Għalkemm hawn ċertu mhux dejjem hija weġġa ma jitilqu, xi kultant tiġi weġġa anke meta jiġu. Imma dak mhux fil-maġġoranza. Però kemm weġġa akbar meta tara pastors jaqgħu. Taf kemm hawn pastors jaqgħu waħda. Ħafna. Taħseb li inti m'intix inkluż fil-possibilità li taqgħu wkoll. Taf kemm hawn Kristjani jaħli ħajjithom bħalma tkellimt xi tliet ġimgħat ilu jagħmlu s-seba' visti tal-Knies kollha ta' Malta u Għawdex. X'inti tagħmel qalbi? M'intix inti nnun qed taħli ħajtek. Taħseb li dik hija l-ħajja tal-milja tal-Ispirtu Santu li Alla seħħalek għaliha. Meta nibda dal-għodu kont qed naħseb fuq xi ħadd. Ngħid, mela l-ewwel dal-proxmu għażiż proxmu telqu minn hawn. Bad marru x'imkien ieħor. Issa reġgħu marru x'imkien ieħor. Ma tirrealizzax li kull darba li toqgħod iddum knisja titterġa' tibda kollox mill-bidu. Inti taf li
il-ħin tiegħek hawnhekk huwa stipulat ftit għandek jiem. Dik hija l-ħalja tal-milja tal-Ispirtu Santu, taħseb hemm? Sqallija rajna pastors jaqgħu. Meta tara pastors jaqgħu mhix ħaġa sabiħa da. U min jgħidlek jaqgħu ma jfissirx jiġifieri għax għamlu adulteru ta' għalkemm jeżistu pu. Jaqgħu kif jista' jkun inti minn ministeru, knisja, jew tuħsib knisjes, inti issa f'daqqa waħda taħdem għand il-McDonald's. Something somewhere went terribly wrong. Mux għax il-McDonald's, ġivi seta kien il-ħanut tal-kantoniera, tal-tsija u tal-nanna. Inti ma tmurx minn Kristjan, diaknu, elder, pastor, apostle, McDonald. Qed tifhmuha. Hello, x'ġara? Tidnilek x'ġara? Ma bqajtx tintela bl-Ispirtu Santu. U tidnejlek x'jiġri meta timtela bl-Ispirtu Santu? Trid ngħidlek x'jiġri meta timtela bl-Ispirtu Santu? Kemm għandkom tixuq tkun tafu. L-oħrajn għalqu widnejkom ma lejtux idejkom. Meta kulħadd jgħid timtela bl-Ispirtu Santu ma jibqax spazju għalik. Meta timtella, ġifieri full. Il-kelma timtella bil-Grik tfisser letteralment, il-vitant inti mimli tisplodi, daqshekk ġifieri. Ġifieri u lest biex tfawwar. U għans les li tfawwar, inti tfawwar għax inti issa les li tagħti. Għalhekk inti tfawwar għax issa ma tistax tikkontrih kollu inti tagħti bil-fors. Imma ma tistax tagħti jekk inti m'intix full. Mela meta inti tkun mimli, il-kelma letteralment bl-Ingliż tfisser pressed jew nkella kelma oħra. Mux overflow mbagħad once li timtela tiġi overflow. Meta int mimli balla, mimli bl-Ispirtu tal-Alla, m'hemmx spazju għalik. So ħanida bl-Ingliż wara kif iddoq daqsxejn differenti issa. When you're full of yourself, there's no room for God. Meta inti mimli bik innifsek, m'hemmx spazju għall-Alla. Mimli bik innifsek ma jfissirx għax inti tgħoddi f'nofs tal-triq il-belt b'siddak miftuħ ta'. Dak balalu mhux mimli bik innifsu. Mimli bik innifsek jiġifieri xi rrid jien, meta rrid jien, kif jidhirli jiena. U jekk ma taġobnix, kif jien irrid ċorda waħda jiena. Dak fisser li Kristu mhux fuq it-tron, int fuq it-tron. U l-Alla jimla biss vessili fej Kristu huwa fuq it-tron. Ħafna Kristjani jinsew u nifmek għax ngħix bħalkom f'din id-dinja. Li meta jingħad il-Ġesu iva, mhux qedlu jien u Ġesu iva. Ġesu iva. Ħajti li ngħixha hi Kristu. Allura inti mbagħad ma ssolvix iċ-challenges tiegħek fil-ġisem. Issolvihom meta timtela l-Ispirtu Santu. U ħanejdlek Alla mhux ħajtik li trid int. Alla jtik li jridu. Mhux ħajtik mart, mhux ħajtik saħta, mhux ħajtik depression. ħajtik fullness, ferħ li taf li tagħmel rida Alla. Paċi.
gratitudni, mħabba, anka lil min weġġek, lil min ma taħsibx li jisħoqlu. Maħfra. Għax daw l-affarijiet jiflowjaw awtomatikament meta tkun mimli. Meta ma tkunx mimli jiġu kif jgħidu bil-Ingliż laborious, diffiċli u jdejquk u taqluk. U tibda, imma jekk inti tkun mimli u inti issa m'hemm xejn int fin-nofs, tifraħ. Għax kif ikollok challenge, u challenge dejjem ħajkun karnali. Il-challenge huwa il-karnalità tiegħek. Il-karnalità tiegħi ġiex nieħseb jien, xirrid jien, ir-raġun huwa tiegħi, għax dak ma jifhimnix, u dak għax ma m'għamilx kif qed jien. Jiena u int, dan mhux għal-mess, dan messaġġ għall-Kristjani kollha, inkluż il-pastors, inkluż il-leaders, inkluż id-diakni. Iħseb kemm il-darba għamilt xi ħaġa inti għax int. Għax jien m'għandix aptit, għax jiena ma rridx, għax jien ma naqbilx. Il-problemi kollha fil-ġisem ta' Kristu jibdew mill-jien. Kollha. Kristu mimli bl-Ispiritu Santu. Ejdli fejn xi darba Ġesu għamel xi ħaġa għal jien. Qatt. Dejjem għal Alla u għal ġid ta' ħadd ieħor. Qatt għal jien. Iddaħħal il-jien fin-nofs, tiżgarra 100%. U meta l-Knisja tiġi u tibda tgħix din il-pjanezza, timmatura. Tibda tiġbaħ iktar il-Kristu. Tibda ħsibietek vera jsiru ħsibek Kristu. Ix-xewqa tiegħek vera jsiru x-xewqa ta' Kristu. Il-viżjoni tiegħek vera tkun il-viżjoni ta' Kristu. L-ambizzjoni tiegħek vera tkun l-ambizzjoni ta' Kristu. Meta jiena u inti anke nweġġgħu il-xulxin, nweġġgħu il-xulxin, ngħidlek għalax? Għax ma nkunx mimli. Bl-Ispirtu t'Alla. X'imkien il-likja. U l-ġisem ħawver. Il-jien ħawver. U din mhix xi ħaġa li ssir millum għall-għada, Di ħassir kuljum. Kuljum. Ammenna ħa? Meta jiena u inti vera ngħixu fil-ħajja mimlija bl-Ispiritu Santu, ejja marru fil-ktieb ta' l-Atti tal-Apostli. Ġesu għex ħajja mimlija bl-Ispiritu Santu. Nista' qabel ma mmorru fl-Atti tal-Apostli, morru fil-ktieb tal-Filippin. Kapitlu 2. B'onestà sinċira, l-Ispiritu Santu qed ikellem il-ġisem ta' Kristu. L-Ispiritu Santu qed ikellem il-Knisja ta' Malta u Għawdex, irrelevanti jekk hux Kattolika, Protestanta, Evanġelika, Pentekostali. Jiena u inti msejħin, dak li qed nippritka jiena lilkom jottalija tħabbix rasi. Imma jiena u inti msejħin mhux nimi tal-pastor, nimi tal-Kristu. Jiġifieri jekk il-pastor jiżgarra, inti jibqa' mimli bl-Ispiritu Santu. Isma', wara kollox jien ukoll għandi ġisem mhux ukoll jista' jkolli niżgarra. Sfortunatament, ma nixtieqx, mhix qed nippjana ma kemm minnkom ma ppjanajtux x'kont żgħajartu. Imma mhux qed ngħidlek niskużaw, right? Sewwa, imma aktar ma ngħix mimli bl-Ispiritu Santu, tinnota li iktar tkun ippreparat biex tilqalihom dawn l-affarijiet. Meta jiena ma nkunx mimli bl-Ispiritu Santu, ħantikom eżempju.
Ħantikom eżem xuħut minnkom, ma' kemm minnkom minnkom tkun qed istuqu xi ħadd jaqsam lek u jkollok aptit titlob fuqu, tpoġġi jdejk fuqu titlob fuq. Qed tifhem? Dak l-aptit huwa tal-ġisem. Imma għajn għamlu mod inti mimli bl-Ispirtu Santu dak il-ħin. U jaqsam it-triq jgħid, forsi miskin maġġel, forsi miskin sejr l-isptar. Wow. Wow. Dak mhux il-ġisem qed jaħseb hekk. L-Ispirtu Santu jgħid jaħseb fil-ġid ta' ħaddieħor. Għax il-pastor ma ħadlix bidejja. Imma miskin il-pastor għandu dan ħsibijiet ħajqat juħsib bidejja. X'taħsib? Tifhem? Meta ma tkunx minn l-Ispirtu Santu il-pastor naħseb għandu xi ħaġa għalija, x'kif ħares lejja? Ma tantx. Immedjatament il-demonju jolli li jien. Kristu jolli li l-Ispirtu Santu. Meta anka fi żwieġ, fi żwieġ forsi l-iktar diffiċli għax hemm ħafna familjarità. Li rijaħat kollha xammejtu. Il-bieraħ jiena kilt it-tewm. U għandu ngħid li mhux id-dragolas biex ikeċċi. Nħobb nikol it-tewm. Kemm għandkom tħobbu tiklu t-tewm? Għax tajjeb għalik, Malta madwarek mhuwiex. Allura, meta kon żgħir jinti, ma nafx hekk għajrtuhom, mhux ħanejdilkom arawhom illum, orrajt, imma konna nara l-film sa' Dragola, ġirrajtu l-film sa' Dragola, u kienu jagħmluhom it-tewm. Għalhekk minn hemm ġibta dik it-teorija tat-tewm il-ġdid. Sawa mhux mill-Bibja żgur. Imma jiena u t-tewm huwa vera huwa ikel superfood għax jagħmilek ħafna ġid, ġisem tajjeb għalih. Ovvjament ikoll storru minnu dan. Imma tikol tlieta erba' minnhom titplaħħom tajjeb għalik, kuljum tajjeb għalik. Imma ir-riħa li għamilha f'ħalqek, ir-riħa ta' riħa oħra li joħorġu minn xi bkien ieħor. Tibda toqtol in-nemus. Alleluia, grazie Gesù. Amen. Ayma, alleluia. Alleluia. Jesus. Gloria. Anyway. Issa ma nafx minn minna jrid jimtalek tal-Ispirtu Santu, jekkux dak li jkoll it-tewm, jew dak li jrid iġommu. Mara, meta xom it-tewm, mur imtella bl-Ispirtu Santu. Qabli tibda xom u tfuħ. Never know. Fil-preżenza tal-mulej hemm il-pjanezza tal-ferħ. Alleluja. Sewa. Filippin 2. Iżimawa, vers 3. Tamlu xejn pikka ta' partiti, anqas għal taħir firaħ. Ma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis li l-ieħor aħjar minnu. Din mhux għall-ħajja tal-ġisem ta' din għal min huwa mimli bl-Ispirtu Sant.
ħadd minnkom m'għandu jfittex li jaqbel lilu, imma li jaqbel il-ħaddieħor. Aħsbu mela bħalma kien jaħseb Ġesu Kristu. Preferi l-ħuk, preferi l-oħtok. Tarax tijak, tarax għal-fini tijak, għal-interessi tijak. Aħna bħala kristjani, apparti li aħna rridu naħsbu għal xieġin, u aħna tinsiex li aħna kollha nikbru. Ħadd minna perfett, ħadd ma tista' tgħid tarejna l-ħaqt il-perfezzjoni issa ħanejnek. Aħna waqt li qed nikbru aħna stess għandna bżonn l-għajnuna. Sewwa? Majna u inti kull ma nagħmlu dejjem irdu nsaħħu l-Kristjan. Irdu nsaħħu il-Knisja. Nibnu s-saltna. Għax ix-xitan irid jagħmel kollox bil-kontra. Ikisser il-Knisja, hija l-Kristjan, iwaqqaf is-saltna anka għall-unità. Efesin 4. Efesin 4. Vers 1. Għalhekk intom ħutu intom l-għozza u x-xewqa tiegħi ferħu kuruna tiegħi żommu sħin fil-mulej maħbubin tiegħi. Mela. Sorry, naqra ħażin. Efesin 4. Inħaġġitkom minn il-puġina l-mulej vers 1 biex timxu sewwa skont is-sejħa bija kontum msejħin billi bl-umiltà kollha. Bl-umiltà. Xi tfisser umiltà? Jiġifieri titbaxxi lilek innifsek. Dik tfisser ta' umiltà, titbaxxi lilek innifsek. Jiġifieri għax id-dritt tiegħi, għax jiena kelli raġun. Kollu jrid imut. Jiena I'm aware ta' li qed ngħid li mhux faċli. Anzi, mingħajr il-milja tal-Ispiritu Santu. Impossibbli! Billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu li xexin. Ħabirkom biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta tas-slim. Ġisem wieħed u ruħ waħda l-istess kif kontum sħejħin għal tama waħda, mulej wieħed fidi waħda mabdija waħda. Marru Efesin kapitlu 5, vers 17. Għana ħanibdaw vers 15 neġa. Isu sewa kif iġġibu ruħkom. Mux bħal nies bladen, għara xinu ma l-kontra. Nies bladen il-kontra. Iżda bħal nies orrif. Wise, nies li huma wise. Li jozzu żmien għaliex ħżiena huma l-jiem. Għalhekk tkunux bla għaqal. Jiġifieri il-kelma għaqal ġie mill-kelma wisdom għal darbohra, jiġifieri aħna msejħin biex inkunu nies wise bil-għaqal. Aqlin. Imma fitxu x'inhi r-rieda tal-mulej. U tiskrux bl-imbit li fih hemm ħajja bla rażan, bla kontroll. Iżda imtlew, kulħadd jgħid imtlew bl-Ispiritu Santu. X'iridna, min ħajjimtela bl-Ispiritu Santu? Mhux jiena ħanoqgħod nistenna lil mara tiegħi timlini bl-Ispiritu Santu. Laqqas ħaqgħod nistenna l-pastor jimlini bl-Ispiritu Santu. Nirringrazzja l-Alla l-mara tiegħi, nirringrazzja l-pastor li jitmani l-kelma, nirringrazzja. Ismawni, il-pastor ir-rwol prinċipali tiegħu taf x'inhi fil-Bibja. Jitma lin-naġġ. Mhux inaddaflek il-koko. Dak huwa extra for no extra charge. Ħafna jaħsbu li l-pastor jrid jagħmel kollox. Le qalbi il-pastor jgħalmek u mbagħad tagħmlu int. Mhux pastor jitlob għalija, pastor jgħid iċċili x-xitan, pastor jitlob fuqi. Isma' inti ma tafx jitlob fuqek. Inti ma tafx jitlob il-Alla, inti ma tafx l-istess Ġesu li ħan nitlob għalih, nitlob jiena, ħadd idolbu għalih int. Inti taħseb li għandi xi hotline.
Yo, it's me. Undercover. بالدايل. إننا ما نعملونا ديك. So, لسه جسو قلبي. باستر سيب لي شغل. باستر تاخ نخدم. باستر تفل شغات. Realtor, doctor, counselor, marriage, whatever. It's like, listen. ħafna Kristjani huma għażenin. Imtella bl-Ispirtu Santu. Imtella bl-Ispirtu Santu. Jekk inti ilek tiġi River of Love, jew knisja simili, u għadek tibbaża ħajtek fuq il-pastor, għadek ma tallim xejn. Il-pastor jiena tfal tiegħi ma nux pjaċir noqgħod narhom kull m'għandhom bżonn jgħidu lili, speċjalment is-seta li għandhom issa. Sewwa imma nieħu pjaċir meta nara li kapaċi jagħmlu ċertu affarijiet waħdhom. Mela jirrelajja fuqi. Tifhmu? Aħna rridu bħalma qalet Pastor Marja l-ġimgħa l-oħra, nibbażaw ħajtna niddependu fuq Ġesu. U llum qed niftħu aktar. Niddependu fuq li kontinwament nimtlew bl-Ispirtu Santu. Issa mhux qed ngħidilkom jekk inti għandek bżonn xi ħaġa ma tgħidlix, nitlob għalik hawnhekk, ejja, mela le. Imma ħafna jaħsbu li l-pastor huwa għandu xi ma nafx xi privileġġi oħra. M'għandek xejn taħi, l-istess Ġesu nitlob jien. L-istess Ġesu għandi bżonn bħalek. U l-istess Spiritu Santu għandi bżonn kuljum biex nimtella bħalu, għax inkella nsir bħalek jew wara minnek. Amen. Hallelujah. Thank you Lord. Mela tiskrux bl-imbit u fih li fem li huwa ħajja ta' bla rażan. Iżda mtlew bl-Ispirtu Santu. Ara x'inhija, ara ġejja kif tidher ħajja mimlija bl-Ispirtu Santu. Isma' ġejja. Kif tidher ħajja mimlija bl-Ispirtu Santu? Kantaw flimkien salmi. Tidnejlek, waħda mill-affarijiet naħseb kollha kemm intkom dawk li darba iżżewwixtu llum iż-żewġin sewwa jew meta inti intqajt mal-ġuvni tiegħek jew mar-raġel jew mal-mara tiegħek u għal dak il-bidu hekk dak il-fervur you are madly in love. Sewwa, but you are madly only. There is love, but now it's mature love, not go love. It's mature love. Ja mħabba matura. Sawwa xortam, anzi mħabba ħafna kbar issa, x'issa mħabba sagrifiċjali. Qabel go love. Biss tidħol il-ħajja tas-sagrifiċju. U l-ħajja li tkun żgur mimli bl-Ispirtu Santu. Bednej ġejġbi, għala ħelu. Amen. Iskom għadħarsu lejja isni veru pastor. Hallelujah. Ara mara, nisa ġifieri. Il-challenges li għandek ma' żewġek ħassolvihom b'di. Kun mimlija bl-Ispirtu Santu kuljum. 100% qed insolvilek il-problemi ta' żwieġ tiegħek. Raġel, il-problemi li inti tiffaċċja fuq ix-xogħol. Ma tfal, mal-mara tiegħek. Kuljum kun mimli bl-Ispirtu Santu. I've just given you in less than a minute the solution for all your marriage problems. Right now. Try it. Ngħidlek. Għandek challenges mal-boss tax-xogħol, għandek challenges ma' wliedek id-dar, kun mimlija bl-Ispirtu Santu u tara kif li challenges jisparixxu. Fil-vera sens għal-kelma mhux għax jisparixxu challenges, minti tant ġejt mibdula li challenges issa laqqas qed tħosshom. Għas tħosshom. Għax il-ħajja mimlija bl-Ispirtu Santu hija ħajja sopranaturali. Halleluja. Araw, il-ħajja mimlija bl-Ispirtu Santu. Tkanta. Bniedem mimli bl-Ispirtu Santu, irrelevanti jekk intix kantanta jew kantant,
tkanta lil-mulej. Tkanta lil-mulej. Għanni innijiet u għana spirituali. Kantaw għannu minn qalbkom lil-mulej. Sinjali uħor ta' ħajja mimlija bl-Ispiritu Santu. Roddu ħajr dejjem. Għal kollox lill-Alla u l-missir, bniedem mimli bl-Ispiritu Santu, tidnejdrak, kamaw minnkom tgergru? Tolla xidej. ħaramillek għat ta' deliverance issa stess. ħaneħilsek issa stess. Imtella bl-Ispiritu Santu. Ma tgergirx minn oħra f'ħajtek. Għad ngħidilkom il-verità. Għax il-bniedem mimli bl-Ispiritu Santu huwa bniedem grat. Bniedem grat. Mux għax il-mara tatni dak kollu li xtaqt, jew jintajta, jew il-pastor għamel dak li xtaqt jien, jew għax dejjem, dak li nejlu dejjem jaqbel miħaj, jew kalla dak li nejt il-boss dejjem jaqbel miħaj, jew kalla dak hija waħti dejjem naqblu. Ismani. Illu l-Ispiritu Santu jġelek tħares lej situazzjoni li inti tara fil-karnal u kif tara mimlija bl-Ispiritu Santu totalment differenti. Totalment differenti tara. Meta tara fil-karnal jeħel dak. Meta tara fil-Ispiritu jew jaħel id-demonju jew tgħidu it's no big deal. What's the big deal? Meta tkunx mimli bl-Ispiritu Santu, attra tereq fiha. Attra problemi, tereq fih. Meta tkun bl-Ispiritu Santu mimli, oċejan jiġi kontra tiegħek u inti timxi fuq bħal surfer. Għax il-problemi tad-dinja jsiru totalment irrelevanti meta inti mimli balla. Mux għax id-dinja nbidlet, int imbdilt. Mux għax il-mara nbidlet, mux għax il-raġel nbidel, kollha kemm aħna għandna bżonn nbidlu. Għax aħna għadna kollha qed nikbru. Sewa, imma jien issa ġejt mimli bl-Ispiritu Santu tal-għaġeb kif l-affarijiet nibda narhom differenti men. Bis-serjetà. Amen aħo. Qed titalmu xi ħaġa lejla bil-grazzja tal-Alla. Amen. Il-ħajja tagħna meta kull erja fil-ħajja tagħna tiġi mimlija bl-Ispiritu Santu tassew ruħek timtela bl-Ispiritu Santu. Kif taħseb jinbidel. L-emozzjonijiet tiegħek jinbidlu. Id-deċiżjonijiet tiegħi ħan iċċalenġeru x'mata Kristjani hemm barra ara ġejja bla tlaqliq. Dawk kollha li tlaqtu minn River of Love b'rebellioni, b'diżubbidjenza, għax ħadd għalik, għax m'għaddiċ tiegħek. U dawk kollha li telqu minn knejjes sani u tajbin bħal River of Love, biex ma taħsibx qed ngħid ir-River of Love biss. Tidnilek x'inhi il-problema tiegħek? Karnalità. Ma kontx mimli bl-Ispiritu Santu. Ħana ċċalenġeru x'meta Kristjani oħra raġejja. Dawk li tlaqtu l-mara jew ir-raġel. Ngħidlek għaliex. Karnalità oħra. Ma kontx mimli bl-Ispiritu Santu. Għax l-Ispiritu Santu kieku tibda tara l-mara minn lenti oħra, raġel tibda taraħ minn lenti oħra. U minn flok tajru tikkompatih, minn flok tajjar il-ħuk tikkompatih, minn flok tajjar u toħodu kontra uħtok tiegħi tikkompatija. Għax l-Ispiritu Santu hekk ħajgħamel huwa xogħol ta' Kristu. It's amazing kif ibiddillek il-fema l-mulej kompletament. Meta tkun mimli bl-Ispiritu Santu, ma? Għalhekk tagħmilx deċiżjonijiet meta tkun interrabjat, meta tkun imweġġa, sewwa, meta tkun offendut. Jekk offendut illum, sa qabel ma taħroġ minn dak il-bib, get over it.
ممتلئ بالسبيرتو السانتو. ياك شي حد توجع قبل ما ياك انت شي حد توجعك وتتغفر له قبل ما تخرج لك الباب الليل، اغفر له. اغفر لي لكن نفسك اكو. عشان مين يغفر للخطيئة ما لهم بتاعش كم يعمل زمن يصوت له نفسه. يقف صوت لك نفسه. الله غفر لك تسيت. الله غفر لك. ما لا اغفر لك نفسك. الله ما يريدكش تعيش سكياف تاع الاموسيونيات تاع الجلد. لا ما يريدكش تعيش هيك، الله يريدك تعيش هيلس. واحدة من اللي فريت لي ما تتكلمش قال لي ده ماشي ممبري تاع كنيسة بارتيكولاري اليوم مهاولين يساووا في المولين للباستر تاعهم الديرة عمل شي بالبولياتا و لي هو فاتشلي سوا و تكلم مع دافيدا مع باستور دافيدا وقلت لهم شي حاجة نقصلها باستر دافيدا قبل مياي قالش كنا منهم تانت كانوا الربيات يالدان البوفرو باستر إسا irrelevanti jekk vera għamelu żball jew m'għamlux biex intom minn jaħħilkom minn raskom mhux adulterju, right? Ġifieri mhux kull ħaġa, mhux kull il-pastor jagħmel huwa bil-forsa adulterju ġa saħħani. Jalla qatt ma jsir, imma dal-każ mhux dak il-każ ġifieri. So imma tant kien hemm grupp, pereżempju għandek 30 ruħ ta' mhux ċajta ta'. Mela knisja ta' madwar 150 ruħ u 30 ruħ huma rrabjati. Sajħa saħan sitra jridu joħdu xi ħadd minnhom anke jridu jċabsuh fil-pubbliku mal-gazzetti. تحسب ذاك الاسبيرتو سانتو غايل لك تعمل تحسب الاسبيرتو سانتو قال لك كيكو تعمل لك اما حقه عشاك هيك الاسبيرتو سانتو يسولف البروبليم في السلطنه هاي ما تدندل the dirty underwear in front of the public تترند كونت انت تترند كونت anche هيك وجهك التالي او التاليه او الباستر او الليدر انت تتلتون وبحال ما ترطيت ليلو يا وليله اكل اللي حيترطى ليلك اما قعدت تفتح دولافات قدام الدنيا شو سكاندلو قعدت عسك يعمل لار حاجه قعدت ما شي حاجه لينا نتكلم معهم وكنا نتكلم من المولاي وخرجت الدمى من عينيه قلت له موضوع اتندي يا هو قلت له مش ذاك الباستر شرطه يبقى ابن الله شرطه يحبوا على ابنه ومغسول بالدم تا كريستو بخلقه ولا ما يريد يتلف اللبده ويهت من ولايده anche jekk bniedem jiżbalja hemm restaurazzjoni u min huwa mimli bl-Ispiritu Santu taf x'ħajfittex ir-restawrazzjoni mhux li tipprova toqtol u taffeġ iktar il-ħuq u l-oqtok imma tfittex ir-rekonċiljazzjoni għax dik hi il-qalb tal-Missir. Dik il-qalb tal-Missir. Alla lilkom kollha jħobbkom l-istess. U m'hemmx wieħed minnkom jgħid ara jekk nitlef il-daj u nitlef il-di ma jimpurtax baqs tandil-daw. Le. Ġesu x'għamel? Għal waħda jitlaq 99. Dak huwa l-valur tiegħek. Ma jixtieq jitlef lil ħadd. Allura inti tagħmel xejn. Kienet Hagen kien jgħidha di. Kien jgħid jekk brother qed taraħ jaqa' make sure li int m'għandekx taqsam xejn mal-waqa' tiegħu. Anzi int tagħmel kollox biex tgħinu jqum. Hemm min iqum u hemm min ikompli jaqa'. Imma l-menu minn naħa tiegħek int m'għamil xejn biex jiġġelu jaqa'. U laqqas ikkontribwixxi tal-waqa' tiegħu. Għax hawn min jaqa' u minflok jgħinuha miċabsuha mal-Facebook u mat-YouTube. Taf xi sejjaħu dak? L-akkużatur tal-aħwa. Mhux il-qalb tal-Messier. Mhux ħajja mimlija bl-Ispiritu Santu dak. Ej li inti minn uliedek minn minnhom tixtieq titlef u taraħ jiġġarraf. Alla jħobb il-ulied waħda. Amen.
Halleluja. Il-ħajja mimlija bil-Spiritu Santu. Id-deċiżjonijiet li jiena u inti nagħmlu fl-imkien taf kemm jinbidlu. Praise and worship, please come here. Taf kemm ikun differenti kieku jiena u inti nagħmlu deċiżjonijiet mimlija bil-Spiritu Santu. ċertu xogħol ma titlaqx għax ma ħadx li rid. Anka pereżempju mhux affarijiet fil-Knisja biss, anka fix-xogħol. Pereżempju jiena ħanikom important doqna tromba l-lejla. Ħaniftaħ naqa bija nifsi. Għal-glorja tal-Alla. Ma għax ħarġet talima kbira minna di. Mela ħanilkom jiena nħobb, ovvjament jiena mhux perfett bħalkom, bħal l-ebda wieħed minnkom, sewwa. U nixtieq noġob il-Alla u xi ħadd jixtieq joġob il-Alla. Mela jiena konti ġasir Kristjan u nixtieq noġob il-Alla. Sewwa meta ma kontx Kristjan nixtieq noġob il-ġisem. U kont nakkomodah drabi, ħafna, komuni. Ma meta sir Kristjan vera u xtaqt nħobb u vera bdejt nħobb il-mulej, xtaqt noġbu f'kollox il-Alla. Amen, mux għax jgħaf jħobni, għax xorta baqa jħobni, għanzi kien jħobni anka meta kont fil-ħmiċ, ma mux għalli mħabba biss, għax taf il-paċi li inti t-esperienza f'ħajtek meta taf li jattoġa pill-Alla sejde. U niftakar darba kont għadni ballarin, kont għadni fil-bidu tijaj fil-mixja tijaj fil-mulej, xie sena fil-mulej, jow inqas la, għas-sena forsi xie seċu. Imma kont ġafja manar, għaxina kelli esperienza radikali. U għattiġini fl-esperienza għalix Alla ma jħallas fil-ġimgħa bħal ma jgħid il-proverbju. Ma jħallas, U niftakar kont sibt xogħol, kont New York, għad ngħix New York, u kont qed nisfen ġew studio tas-sfin, jiena kont ballerina dak li ma kontux tafu, kont ballerin professjonist dak kien xogħli. U qed infittex xogħol. U ġiet waħda direttriċi minn ġewwa Texas, El Paso, Texas, minn fejn huwa biex jibtombra. U diġet għarkli sminti għandek xogħol, għarkli għax qed infittxu ballerin, għarkli u rajtek tisfen u ġobni u nixxi nagħtik probu kuntratt ta' sfin. Tinsiex dak huwa x-xogħol tiegħi, għalikom forsi xud minnkom ma tantx ifisser affarijiet. Imma dak kien ix-xogħol tiegħi, l-ħobża tiegħi, lejxin tiegħi. U niftakar offrit li xogħol u l-paga kienet pereżempju, ħantikom eżempju ċeċata, pereżempju 200 fil-ġimgħa, sewwa jew 300 fil-ġimgħa. Sewwa kienet inqas minn hekk. Anyway, għajna mlu 300 fil-ġimgħa. Għantikom 300 fil-ġena paga, sewwa dik kienet il-paga tiegħi ta' ħaddiem ballerin. Xi ġimgħa tiegħi wara jew tlieta tiġi fuq il-kumpanija toffri li 600 fil-ġimgħa. Id-doppju. Plus health insurance, plus benefiċċji oħra. U niftakar verament kelli tentazzjoni biex ma nonarax l-ewwel kontratt inwaqqaw u mmur ma' dil-kumpanija. U fl-ispirtu tiegħi ħassejtni ħażin. Għaliex meta tlabt il-mulejfa ġabni f'moħħi, ġabni f'ħsibijiet ġew li. Daw min jaf kemm ilhom ifittxu xogħol. Ballerin. Sabu lili sarħu rashom mistrieħa li jien issa ħanifulfilja job. U jiena ħanwaqqgħu da x-xogħol. Number one, jista' jkolli komplikazzjonijiet jekk iwaqqa x-xogħol għax firmajt kuntratt. Imma anke jekk iwaqqgħu mhix integru. Daw affrew li xogħol jiena ħawaqqa xogħol firmajt għalih. Daw issa jkollhom jerġgħu għodu jfittxu ballerin. Tifhem? U għall-integrità ħanitlef dak ix-xogħol bil-benefiċċji kollha u ħanżomm dan ix-xogħol l-ewwel wieħed. Nofs paga. Niftakar mort El Paso u tlabt il-mulej mexxini fi knisja tajba ħankompli nikber fil-mulej. U nintaqa' mal-knisja kienet jisimha kellu tliet knejjes dak iż-żmien. River of Life kien jisimha. River of Life. U bdejt nitgħallem l-ewwel messaġġ li smajt kif tagħti ħdin il-knisja taf x'kien? Kif tħalli l-Ispiritu Santu jmexxik. U minn hemm bdejt niġi espost għal messaġġ tal-qawwa tal-awtorità tal-Ispiritu Santu tad-doni. Imtlejt bl-Ispiritu Santu rajt il-fejqan, rajt mirakli. Minn 12 il-ballerin f'kumpanija, 9 minnhom taw ħajjithom il-mulej. Id-direttriċi tlabt mal-ma għal-axħal mulej, kien hemm tabib it-tifla tiegħu tlabt magħha biex ħajjita l-Ġesu Kristu, ġra part il-ballerini. Wara il-mulej hemm
فتح لي البيبين، مشيني، كلمني عشان بس بيشتغل الكونترات في الاخر شهر لا كلهم بس فلوس بس خلصونا. ġifieri mort ħażin mill-lat finanzjarju. Imma mill-lat ta' barka il-mulej meta jiena mbagħad applikajt għar-rejma u biex immur il-Bible College u Alla provdili b'mod naturali, taf x'fakkarni l-mulej? Għaliex inti kont integru u żammejt il-kontratt. Kieku ma għamiltix din, kieku ma wasalċa. Kieku llum inti xed taraħ dan. Alla mhux bil-forsi ħalsek l-għada, jew il-barka tara l-ġimgħa d-dieħla. Imma l-barka ħatara jekk inti tkompli timxi mimli bl-Ispirtu Santu. Tfittix li inti tiġi kif tgħidha imħallas rewarded mal-ewwel, ippremjat mal-ewwel, da bħal xi ħadd li kien jiġri. Għandna hawnhekk kien champion ta' Malta ta' triathlon. So, inti ma jfissirx għax jibda titrenja llum u tagħmel sagrifiċċji ġimgħa daqqa waħda l-ġimgħa ta' wara ħatirbaħ triathlon. Inti fhem għandek ħafna sagrifiċċji. Kontinuament, dak li jgħidu xi wħud minn nies jqogħdu jgergru xi huwa rutina. Kuljum tittimtela bl-Ispirtu Santu. Għax ħatiġi f'sistaġun tgħid imnalla ma ħallejtx il-ġisem, il-karna li ta' tmexxini, imnalla, Alla jaf iħallas sew il-wlidu meta jogħġbuh. U jiena u inti noġbuh meta jiena u inti nkunu mimlija l-Ispirtu Santu. Amen aħwa? Hemm ħafna xi ngħidu aktar fuq dal-messaġġ u bla Alla ħanejduh. Amen? Grazzi Ġesu. Ħanejdilkom kemm baqalna ħin. Qed tieħdu piġi? Grazzi Ġesu. Ħanejdilkom ħaġa waħda oħra. Fil-ktib tal-Atti tal-Apostli, u nitkellmu aktar fuqhom daw, meta fil-Atti 6 morru wara minn vers 1 sa 5. Mhux ħanaqrahom issa biex ngħidilkom fejn huma l-messaġġi, il-passaġġi. Meta għażlu s-seba' djakni, taf x'għażluhom? Mimlija bl-Ispirtu Santu. Mhux ġast għax jafu l-Bibja, imma nies mimlija bl-Ispirtu Santu. Issa intom hawn minnkom hawnhekk intom taqbdu f'did-dar, taqdu lill-mulej, u forsi tgħid li ma jiena ma nippolitkax passer jiena mhux ħankun fuq il-pulptu. Mela inti taħseb għax tkun fuq il-pulptu biss tkun mimli bl-Ispirtu Santu. Min jibdel id-dawl jrid tkun mimli bl-Ispirtu Santu. Min jiknes li din is-sala jrid tkun mimli bl-Ispirtu Santu. Min jħossib il-medja jrid tkun mimli bl-Ispirtu Santu. Min jħossib il-kafeterja jrid tkun mimli bl-Ispirtu Santu. Innota il-problema tidħol fejn meta int ma tkunx mimli bl-Ispirtu Santu. Għax tibda tieħu deċiżjonijiet karnali, tweġġa' lilek, tweġġa' l-ġisem ta' Kristu, tweġġa' l-ħutek, u tonqas il-mulej. Il-moment li timtela l-Ispirtu Santu, żbaljajt, ħajkolli ma ngħidilha sorry. Aħfirli, sorry. U x'inhu qed nistenjali? Qegħdu nitkellmu ħafna għax hemm il-frott ta' x'in il-ħajja mimlija bl-Ispirtu Santu. Il-ħajja mimlija bl-Ispirtu Santu x'għedna? Tippreferi l-ħuk, il-loħta. U inti x'tagħmel? Tumilja lilek innifsek. Tumilja lilek innifsek. Fil-ktib ta' Atti 7 kien hemm wieħed dixxiplu jieħu jismu u rridu nitkellmu aktar fuq għadita. Stefnu. Tiftakru Stefnu? Wieħed mill-ewwel djakni fit-tib tal-Apostli. U l-Iskrittura tgħid morru hemmhekk fl-Atti tal-Apostli. Acts Atti 7 vers 54. Mela ftit qabel fil-Atti 6 naraw li Stefnu ma' 6 oħrajn kienu mimlija bl-Ispirtu Santu u bil-fidi u għandek oħrajn.
imma ħan nispiċċa b'di. Meta semgħu dan ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jeżżu snínhom kontra tiegħu. Imma hu, Stefnu, mimli bl-Ispiritu Santu u bajnejh fis-sema ra l-glorja tal-Alla u lil Ġesu bil-wifqa qiegħed fuq il-lemin tal-Alla u qal ara qiegħed nara s-sema miftuħa u l-bin il-bniedem bil-wifqa għax bil-Ingliż tgħidlek standing fil-lemin tal-Alla. U huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom imbagħad intefgħu fuqu kollha f'daqqa kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġruh ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlej żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stefnu qabdu jħaġruh huwa u jitlob u jgħid mulej isimgħu raġel kif jinbidel, kif bniedem jinbidel meta tkun mimli mill-Ispiritu Santu. Kif anke meta qiegħed iħaġruk, illum il-ġurnata forsi mhux ħajħaġruk b'ġebla, iħaġruk bil-sienhom. Iħaġruk għax forsi ma tuħux dak li ħaqek minn tax-xogħol jew minn ma ta' madwarek. Forsi anke iħaġruk għax inti forsi taħseb li ħajdu dak proset u ma ħadx proset, jew ħada ħadd ieħor il-proset. Erħilu ta' bħala Kristjan tfittixx il-proset, isma' minni. Isma' minni tfittix il-proset. Għax il-fatt li jiena nfittex il-proset ukoll għandi ċans li qalbi tiġi korromputa, u attent. Għalhekk importanti dak li qalet Pastor Marjella l-ġimgħa l-oħra, ibbaża fuq il-mulej. Ħobb il-lajrek, ħobb il-ħutek. Poġġihom qablek jekk tgħid il-kelma. Faċli le, possibbli jekk tkun mimli bl-Ispiritu Santu. Sewwa. Imma x'jagħmel bniedem li qed jiġi mħaġġar bil-ġebel. Mhux da seta bħal m'għamel u kien ikun skritturali, m'għandniex ħin biex niftaħ fuq imma bla Natalla niftaħ fuq għal-ġimgħa d-dieħla. L-iskrittura tindika li fil-ċirkustanza ta' x'ġara lil Stefnu seta talab għan-nar mis-sema biex jinżel fuqhom. U ma jkun għamel xejn kontra l-iskrittura. U hemm passaġġi fil-Bibbja fejn sar hekk. U Alla akkomodhom għax hija biblika. Ma rax għamel dan. Mulej Ġesu il-qaruħi. U niżel għal-kubteħ u jgħajja l-bleħen għalli mulej. Toddulhom xkont dan id-dnub. X'għamel Ġesu? Aħfrilhom mulej għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Inti fi moħħok f'ħadd ieħor, moħħok dak il-persuna laqqas mhux qed jagħmilha xi weġġek u għax jobodok għax laqas ma raqax biżejjed. Innaf kellu xi ħadd fid-dinja fil-ħajja tiegħu fil-familja maradlu miskin sa moħħu mifquh bla sorrajt no worry. Le ma ħares lejja qed taħseb fik. Le ma qalix xew taħseb fik. X'ħajja glorjuża di meta jiena u inti nkunu mimlija bl-Ispiritu Santu. Issa ngħidilkom xi ħaġa powerful. This is powerful. Din hija l-unika darba li naraw il-Ġesu jqum bil-wifqa. Issa hemm ħafna tal-in fuq għax illum qed nagħmel riċerka fuqha. Imma ħanejdukom waħda minnha. Ġesu, il-Bibbja tgħidilna li huwa fil-lemin fin-naħa tal-lemin tal-Mesih. Jiġifieri fl-istess livell ta' awtorità malla. Ġesu kif jara l-Stefnu qed jiġi mħaġġar u qed jitlob da mimli bl-Ispiritu Santu waqt li qed jiġi mħaġġar qed jitlob għalihom. Ġesu minn fuq it-tron iqum u jħares lejn ibnu. L-unika darba hemm ħafna iktar x'nitalmu, ma ngħidulhom di. Li re kienu qum minn fuq it-tron. U meta xi ħadd tal-istess statura u livell tiegħu jidħol fil-preżenza tiegħu. Ġesu qed jgħid il-Knisja, jekk inti tgħix
mimli bl-Ispiritu Santu. Jina went l-istess. Hemm iktar xi ngħidu. Kull min jidħol quddiem it-tron ta' Kristu fil-ġenna jarawh bil-qiegħda. Meta kien ġej Stefnu, mimli bl-Ispiritu Santu qed jitlob għal dawk propji li qed iweġġgħu jippersekuta. Ġesu qam. Ġej wieħed bħali. Fl-istess livell tiegħi. Minn baxxa rasna. Spiritu Qaddis. Nitolbkom minn qalbi u għalija wkoll biex din il-kelma tinfdilna qalbna. Irrid bil-grazzja t'Alla ħanimxija dal-ħajja. Bil-grazzja ta' Kristu ħanimtela bl-Ispiritu Santu kuljum. Lejla l-mulej tisejjaħlek. Ibni binti. Welcome home. Għandi pjan għalik. Ma rridekx titlef dak li għandi għalik. Ma rridekx timmissjaħ dak li għandi għalik. Dak li sar. Dak li għadda. Mar. Illum li qed tisma' dil-kelma. X'ħatajdlu lill-mulej? Qed jistiednek. Qed jistiednek. Ejja għandi. Ħallini ndewwilek il-weġġa' tiegħek, il-feriti tiegħek. Mhux ir-raġel, mhux il-mara, mhux it-tfal, mhux il-pastor, mhux il-bdedjaknu, mhux ħuk, mhux oħtok. Ħalli li bl-Ispiritu Santu nimlilek ħajtek. U daw kollha jiġu totalment irrelevanti mbagħad. Totalment irrelevanti. Taħseb li jien minix jgħid il-mulej kapaċi nwettaq il-pjan tiegħi f'ħajtek għax xi ħadd ma xemmenx fair miegħek, ma kienx sweet miegħek, ma takx dak li inti taħseb li kien ħaqek, taħseb li dawn l-affarijiet ħajwaqfuni. Jgħid il-mulej. Taħseb li għaż-żewġek weġġek jew għax martek ma tagħtekx dak li xtaqt. Taħseb li dawn l-affarijiet ħajwaqfuni u jwaqfu l-pjan li jien għandi għalik jgħid il-mulej. Imtella bl-Ispiritu Santu. Imtella bl-Ispiritu Santu kull jum. U tara il-glorja li jien għandi lesta lik. U jinfetaħ is-sema fuq rasek u fuq ħajtek. Kint il-lejla jataw jew jgħad fuq YouTube u Facebook u televizjoni qed tisma'. Ħalli l-Ispiritu Santu jinvadilek ħajtek, tħares lej l-ebda bniedem, ħares lej Ġesu, itolbu kuljum, attaħim miegħu kuljum, aqra l-kelma kuljum, ixxierek kull ġimgħa. U mtella bl-Ispiritu Santu. Kuljum. Ħanitkellmu aktar fuq din is-seġġed blajnuna t'Alla. Ħalli din il-Knisja tkun mimlija bil-glorja t'Alla. U daw kollha li lesti jgħidu jien irrid inkun parti minn dik il-Knisja. Mhux għax River of Love imma l-Knisja li Kristu jisħaqlu. Il-Knisja li Kristu ġej għalija. Ejdi talba warajja jekk inti għadek qatt ma tajt ħajtek il-Ġesu, jekk il-lejla vera lest iċċedi ħajtek. Min iżomm ħajtu jitlifa. Ma min jitlef ħajtu għalija u għal-Vanġelu issiba. Jekk inti tisma' dal-messaġġ u llum tgħid li pastor jien illum nixtieq nagħmel għażla fil-ħajja tiegħi.
nixtieq ngħid il-Ġesu jsir is-Sid tiegħi u s-Salvatur tiegħi. U millum il-qoddim irid nimtela bl-Ispiritu Santu kull jum u ngħix għal mulej. Irid il-passat inħallih warajja daqshekk, ma nista' nagħmel xejn fuq il-passat imma bil-futur nista' nagħmel kollox. Ejdi talba warajja minn qalbek ejdi issa. Ejdlu mulej qaddis, kulħadd jitlob, mulej qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Imlini mulej. L-Ispiritu Santu. Inti sejjaħt li għal ħajja mimlija mulej. Mhux għal ħajja bil-kemm ngħix. Inti sejjaħt li għal ħajja abbondanti. Mulej qaddis, ħfil id-nubieti. Irrid ngħix għalik, Ġesu. Int li middejt ħajtek għalija. Mulej Ġesu, ħajti minja xejn minn għajrek. Ejja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Jien nżul minn fuq it-tron ta' ħajti. U inti tirrenja fuq it-tron vera ta' ħajti. Mux xirrit jien, mux jidil li jien, x'naħseb jien l-opinjoni tiegħi. Ġesu, xi trid int. Illum jien smaj. Illum jiena nisma' s-sejħa tiegħek. Għas-sejħa biex ngħix ħajja mċeda lilek. Imma bħajja mċeda lilek hija l-ħajja li msejjaħ vittorjuża. Ġesu, nemmen b'qalbi kollha fik li inti li bentala l-ħaj. Li inti fuq is-salib li ċedejt kollox. Imma mal-qawmin. Mhux biss ħadd kollox lura, imma wkoll tajtni wkoll kollox miegħek. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Aħsilni bil-Ispiritu Santu, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Għatini ġuħ mulej waġġ. Kisser minn ġoħajti. Dak kollu li niktek joffendik. Għatini qalb għalik mulej. Min qalbi. Naħfer li l-kull minn weġġani u nifhem li l-bniedem huwa dajjef. U l-ħajja tiegħi mhix mimlija bil-ħajja ta' bniedem ieħor, imma l-ħajja tiegħi hija mimlija bil-ħajja tiegħek Ġesu. L-Ispiritu Santu tiegħek. Millum il-qudiem. Ġesu irrenja. Saltan. F'ħajti. Ħsibieti. Moħħi. Qalbi, xitan, neħħi id-dejk minn fuq ħajti. Jien ta' Ġesu Kristu. Ma rridx inħares lura. Inħares brasi mollija lejk Ġesu il-qudiem. U nibda ngħix il-ħajja renjanti, vittorjuża. Għal glorja tiegħek missir. U bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, fl-isem glorjuż ta' Ġesu. Amen. Amen u amen. Grazie mille. Jesus. Kulħadd iqum bil-wifqa. Għandaw kollha li intom qed taraw da fuq YouTube u televiżjoni. Nħeġġitkom biex intkom tkunu magħna għada fil-għodu flasha għal-messaġġ ieħor simili bħal da. Jew kellha wkoll l-erba' li ġej fis-seba' u s-sibt imbagħad fis-seba'. Morru mmeditaw dal-messaġġ. Għal dawk li qed taraw fuq il-YouTube għandkom bżonn terġgħu tisimgħu żgur. Anke jien għandi bżonn nisimgħu. Għax nemmen l-Ispiritu tal-Alla tkellem illejla. Ejja ħanikbru, ħansiru, nkunu dik il-Knisja li Kristu tant ixxenna għalija. Arusa glorjuża. Il-paċi magħkom. Narawkom jew għada l-ġimgħa d-dieħla. God bless you. Hallelujah.